it-tema għal dan il-messaġġ li se tismgħu huwa sajjieda tal-nies, jew sajjieda tal-bnedmin. Ħanitkellmu fuq l-evanġeliżmu. Il-mandat li Kristu tagħna preċiżament qabel ma tela lura fis-smewwiet lid-dixxipli miġbura madwaru qalilhom morru fid-dinja kollha u x'għandu l-Vanġelu. Jekk inti mirbuħ minn Ġesu Kristu, inti awtomatikament magħmul ambaxxatur. Inti magħmul biex tieħu l-istess messaġġ li xi ħadd ieħor wassallek, inti wkoll titwasslu l ħadd ieħor. Pawlu jgħid lil Timotju l-ħwejjeġ li inti smajt minn għandi fil-preżenza ta' ħafna xhieda għallimhom lil nies oħra li jkunu kapaċi wkoll jgħallmu lill-oħrajn. Rridu l-torċa tad-dawl tal-verità li aħna rċivejna ma' ħadd ieħor jeħtieġ li ngħadduha lil din il-ġenerazzjoni li aħna ninsabu ngħixu fiha. Kull mirbuħ għal Kristu msejjaħ skont l-abbiltà u d-doni tiegħu biex jirbaħ il ħadd ieħor bl-Evanġelju. Skont il-doni u l-abbiltà illi Alla tagħna. Ma tagħniex abbiltajiet kollha indaqs, tajjeb, però xi ftit jew wisq bħalma aħna nikkontribwixxu għal missjonijiet bil-blotjiet finanzjarji tagħna hemm min jagħti ħafna min jagħti ftit. Però il-koll kemm aħna nridu ninvolvu ruħna. Għaliex? Illa Ġesu għalilna ċara. Bħalma l-missier bat lili, issa jiena se nibgħat lilkom. Bħalma l-missier bat lili, batu bħala s-Salvatur. Issa hu qed jibgħat lilna biex inxandu dis-salvazzjoni li huwa wettaq meta kien fostna. Irċivejtu b'xejn, għatu b'xejn. Irċivejna l-maħfra mingħand Alla b'xejn. Bona grazzja tiegħu. U allura rridu narfu lil ħadd ieħor kif huma wkoll jistgħu igawdu minn din it-turija, minn din l-esibizzjoni tal-ħnina tal-Alla lejna. Din il-dinamika, u ċoħe li aħna nkunu voċiferi, li aħna nitkellmu, li aħna nitalmu, nikkomunikaw ma' ħadd ieħor, ma' nies ta' barra. Dak li aħna nemnu fih bħala il-tama tagħna ma tistax tkun nieqsa minn kwalunkwe knisja. Kwalunkwe kongregazzjoni bħal mejja tagħna, tajjeb, irid ikun hemm dan l-element illi mhux biss qiegħed pereżempju jispikka. Il-saħħa, il-qawwa tal-Knisja fis-soċjetà hija kemm attwalment qegħdin inwasslu l-Evanġelju tal-grazzja tagħna. Rridu nkunu aggressivi fl-imħabba tagħna li ħadd ieħor. Aggressivi fis-sens li anke forsi se nweġġawhom għax diskors ma jkunx jgħod għalihom, tajjeb forsi allura se jieħdu għalihom, irridu nagħmlu dan l-isforz biex nilħqu lill-proxmu tagħna. Għandna dan il-xenarju fejn Ġesu għaddej minn maxxat tal-Baħar tal-Galilija, baħar ċkejken mingħajrija xi doppju tawdex. Baħar lejk, lag. Tajjeb, u hemmhekk jiltaqa' ma' 4 sajjieda li kien diġà dawn kienu diġà introdotti miegħu. Però darba imur u jagħtihom kmand awtorevoli. Ejjew warajja u jien se nagħmilkom sajjieda tan-nies. U hija forsi daqsxejn sorpriża kif dawn immedjatament ħallew il-dajes tagħhom ġagbu uħuh Ġwanni, ħallew il-missierhom nafu li kellu l-lavranti tajjeb, ma kinux foqra, però qabdu u segwewh. Għarfu l-awtorità ta' Sidna Ġesu li isejjaħ. Lilhom sejħilhom għal dil vokazzjoni illi prattikament telqu x-xogħol tagħhom, l-impjieg tagħhom, tajjeb, dan ma jagħmlux ma' kulħadd. Dina sejħa eċċezzjonali, però lilna l-koll, sewk aħna nisa tad-dar
għalliema, mechanics, nieħdu sib il-ħanut, nagħmlu x'nagħmlu, jekk inti Kristjan, jekk inti tissejjaħ bl-isem glorjuż ta' Sidna Ġesu, allura inti msejjaħ biex twassal il-bxara tajba. Ġesu sejjaħ dan l-impjieg bħala sajjieda tan-nies. Sajjieda tan-nies. Mhijiex frażi oriġinali ta' Ġesu. Nafu li anke l-filosofi Griegi qabel ma twiled Ġesu l-disċipli tagħhom kienu jittrenjaw biex ikunu sajjieda tan-nies. L-idea meta inti ħatirbaħ il-ħaddieħor għal fehma tiegħek, tajjeb, sajjieda tan-nies. Issa Ġesu bir-raġun però jgħid illi meta aħna naqbdu, meta aħna ninfluwenzaw, meta aħna nagħmlu l-isforzi tagħna biex ħaddieħor li qiegħed fid-dlam jinħareġ għad-dawl, dan huwa proprjament ir-rebħ tal-irwieħ. Il-Bibja issejjaħ dal-xogħol anke ħaddiema għas-saltna talla. Ħaddiema għas-saltna jew ħaddiema fil-ħsad talla. Ġesu qal il-ħsad huwa tassew kbir imma l-ħaddiema huma ftit. Itolbu biex Alla jibgħat ħaddiema fil-ħsad tiegħu. Irridu nrawmu fina din il-viżjoni. Forsi jekk qiegħda tnemnem irridu nagħlfu aktar biex narfu kemm ta' bilħaq il-kol kemm aħna skont l-abbiltà tagħna nerġa' ngħid aħna msejħin biex nagħmlu dan ix-xogħol diffiċli. Ma rridux nkunu nirromantiġizzaw għall-kelma, però il-xogħol tal-evanġeliżmu huwa diffiċli bħalma it-talb. Kwalunkwe ħaġa illi hija valla pena, illi ta' bilħaq tirrendi frott għall-eternità mhijiex faċli. Ġesu għażel nies jekk tinnotaw li huma biżla, mhux nies li kienu għażżenin fil-pjazza, nies li involuti fix-xogħol, minnhom kienu qegħdin isewwu, l-oħrajn kienu qegħdin jixħtu l-xibka tagħhom fil-baħar, nies li jekk toħdilhom bidejhom tħossilhom il-kallijiet ma' jdejhom, nies li jbakkru fil-għodu, nies li ħabtu wiċċhom mal-maltemp, nies li jieħdu l-bejja tagħhom is-suq u jaraw kif ibijawha. Is-sajjied huwa magħruf bħala is-sajd, magħruf bħala impjieg illi jirrekjieda ħafna. Apposta qed insejħlu impjieg il għaliex Ġesu din hija l-istampa proprjament li tina. Fi Ġwanni 4 vers 35 jisfida lid-disċipli tiegħu jgħidu ma tgħidux intom għad baqa' 4 xhur imbagħad jiġi l-ħsad, ara jien ngħidilkom, erfgħu għajnejkom. Ġifieri erfgħu għajnejkom minn issa stess. U ħarsu l-li għax huma diġà bojgħod għall-ħasda. U dak li jaħsad jieħu l-ħlas u jiġbor il-frott għal ħajta dejjem biex sew dak li jiżra. U kemm dak li jaħsad jifirħu flimkien. Għax f'danu minnu dak il-qawl wieħed jiżra u li ieħor jaħsad. Jiena badkom taħsdu dak li intom ma ħdimtux għalih. Irġiel oħra ħadmu iżda intom issa dħaltu fix-xogħol tagħhom. Għalhekk hija xi ħaġa kontinwa minn ġenerazzjoni għall-oħra. Li aħna dak li aħna il-qajna minn għand ħadd ieħor, il-bxara tajba dwar Ġesu rridu issa b'sens kbir ta' responsabbiltà ngħaddu għal ħadd ieħor. Il-sajjieda tan-nies bħas-sajjieda tal-ħut jużaw l-għodda. X'inhi l-għodda tagħna fl-evanġeliżmu? Ovvjament għandna l-għodda tat-talb, imma wkoll l-għodda nkunu kapaċi nużaw il-kelma talla bil-għaqal u kif jixraq. Is-sajjieda jużaw l-għodda tagħhom vera, hawnhekk għandna Ġesu rom qiegħed jixħtu terriħa fil-baħar. Terriħa hija dik it-tip ta' xibka, tonda, kollha ċomp mad-dawra tagħha u mbagħad ħabel tajjeb biex tixħitha b'ċertu sena illi xi tixħitha fil-baħar minn fuq l-art, di tifforma ċirku. U tibda tera immedjatament maħabba ċomp tajjeb u taqbad il-ħut li jinserta hija taħta mbagħad ikarkru għal fuq. Titgħallem tagħmel dal-affarijiet. Hekk ukoll iridu nitgħallmu li aħna nużaw l-Iskrittura meta
niftħu konverzazzjonijiet meta naraw kif se nibdew dialogi taħdita ma' dak li jkun. Jista' jkun wieħed barrani, jista' jkun wieħed illi ħabib tiegħek taħdem miegħu fuq il-post tax-xogħol. Ġesu jgħidilna il-ħsad huwa qudiemkom. L-opportunitajiet hemmhekk qegħdin. Allura rridu narfu nużaw l-istrument tal-kelma tal-Alla, rridu nkunu nafuha. Għamil kif qed titkellem man-nies jekk m'għandekx idea x'fiha l-Iskrittura. Jekk m'għandekx m'intix tifhem x'inhu eżattament il-Vanġelu. X'inhi l-bxara tajba li jiena rrid ngħaddi lil dak li jkun. Bil-erf, b'sensittività, b'mod xieraq għall-okkażjoni. Li tkun taf meta tieqaf. Li tkun taf kif tħajru ħalli jerġa' jiltaqa' miegħek. Ġesu wkoll varja fl-approach tiegħu. Meta naqraw l-Evanġeli naraw li tkellem kemm lil-folol, il-folol kbar u għallimhom, tajjeb, però wkoll nisimgħu ħafna konverzazzjonijiet privati ma' individwi. Ma' Nikodemu, ma' randu bil-lejl, Ġesu laqgħu u beda jkellmu dwar it-twelid mill-ġdid. Nikodemu bedix jifhem. Għalkemm kien mgħallem ta' Iżrael, l-Iskrittura kien jafa, Ġesu qal kif m'intix tifhimni. Int mgħallem ta' Iżrael u ma tafx dal-ħwejjeġ. Ma' Nikodemu tkellem mod mal-mara Samaritana, tkellem kważi b'mod mill-aktar sempliċi. Tajjeb marret timla l-ilma di mill-bir, alla kellimha dwar l-ilma li ifawwar għal-ħajja ta' dejjem lill-kurzità. Imbagħad messila l-kuxjenza tagħha. Meta qal mur sejħel żewġek. Għaltu m'għandix żewġi, għalilha naf, għalilha kellek ħames tirġiel u dak li bħalissa qiegħed tgħix miegħu mhuwiex żewġek. Tolqot il-kuxjenza ta' dak li jkun, turih, tibda tkonvinċih li huwa midneb, li kiser il-liġi tal-Alla. Mar-raġel ama li Ġesu tkellem miegħu taħt tama. Le? Deliklu għajnejh bit-tajn. Imbagħad qallu mur ħaseb fil-menqa ta' Silwan. Mal-Fariżej tkellem mod ieħor. Irridu narfu li meta qed titkellem forsi ma' xi ħadd erudit, edukat illi għandu l-iskola, qed titkellem mod. Ma forsi mara litterata illi qasbis taf taqra, ma tistax tmur tagħtiha l-Iskrittura tgħidilha aqraw hekk, Irridu nadattaw il-messaġġ lin-nies skont l-erf li jagħtina Alla. Niftakru wkoll illi la darba Ġesu sejħilna sajjieda tan-nies, jridu niftakru illi s-sajjieda għandhom is-suċċessi u d-diżappunti tagħhom. Meta joħorġu fuq il-baħar u anke jissugraw ħajjithom, mhux dejjem jitlu lura bil-ħfief mimlin bil-ħut. Ġil kollhom id-diżappunti tagħhom. Naqraw għal darbtejn fil-Vanġeli, Ġesu jgħid il-Pietru ixħet ixbik in-naħa l-oħra tad-dgħajsa u ssib ħut. U Pietru qallu jiena l-lejl kollu nitħabtu u ma qbadna xejn. Kienet esperjenza tal-komuni anke għal dakinhar. Qegħdin forsi nirrealizzaw li meta jiena qiegħed nipprova nitkellem ma' ħadd ieħor dwar il-Vanġelu ma jistax nippretendi forsi riżultati immedjati jew awtomatiċi. Però xi ftit jew wisq is-sajjied jaqbad. Vera, xi ftit jew wisq is-sajjied jaqbad. U naħseb jiena mhux naħseb konvint illi se naraw avvanz f'pajjiżna. Nies li jintrebħu bl-Evanġelju meta ta' bilħaq u bil-ħeġġa u b'konvinzjoni u b'fidi sempliċi nitolbu għalihom. Dan huwa s-sigriet illi fl-aħħar mill-aħħar mhu sigriet xejn. Nafu illi dan ix-xogħol huwa xogħol spiritwali. Mhux kwistjoni li se nikkonvinċik intellettwalment. Il-bniedem irid jiddawar minn Alla. Pawlu qal il-xewqa ta' qalbi hija li llum tikunu salvati. U qed nitlob għalihom bil-ħeġġa qed jgħid. Dan huwa it-tieni għodda illi għandna. Kemm privatament kif ukoll bħala kongregazzjoni waħda rridu nitolbu għal mitlufa għal pajjiż illi għandu bżonn
ħafna il għaliex qiegħed jitlaq il-Alla bid-der. Is-sajjieda wkoll jaqbdu ħut tajjeb u ieħor ħażin vera. Hemm ħut ma jittikolx, hemm ħut li jittiekol. Ġesu għandu parabola fejn jgħid illi s-Saltan ismu tixbaħ xibka tas-sajt li tinxtaħet il-baħar. U xibka ta' tkarki tiġbor minn kull tip, minn kull kwalità ta' ħut. Ma mbagħad itellgħu fuq ix-xatt u jażlu t-tajbin u jarmu l-ħżiena. Hekk ukoll se jkun fl-aħħar ta' żmien, fil-ġudizzju li Alla jagħmel il-firda bejn it-tajbin u l-ħżiena. Iva, hemm nies illi bil-ħidma tagħna forsi jkunu influenzati, jinġibdu, però ma jkunux verament qatt ma jkunu ta' bilħaq ikkonvertew. U m'għandniex għalfejn niskandalizzaw ruħna, m'għandniex għalfejn nafuha li huwa fatt. Huwa fatt. Bħalma x-xibka tas-Saltna Alla tiġbor mill kull tip ta' nies. Xi ħud ħajkunu folots. U allura ma jkomplux. M'għandniex għalfejn niddiżappuntaw ruħna. Is-sajd kif għadnu huwa sena illi trid tkun trenjatu mgħallem fiha. Bħal kull sena oħra, tajjeb, sena trid l-apprentistat fiha. Jekk forsi f'qalbek qed tgħid imma jiena qatt ma provajt inkellem il-ħadd. Għax nistħi, għax niddejja, għax ma nafx naqbad ngħid, ma nafx kif ħanibda. Tista' tkun trenjat għalhekk qegħdin hawnhekk. Għalhekk niltaqgħu bħala knisja biex ngħinu lil xulxin, nissapportaw lil xulxin biex ta' bilħaq nwettqu il-mandat illi tagħna Sidna Ġesu Kristu. Tajjeb, il-Kristjan il-kwalifika tiegħu biex ikun ħabbar tajjeb tasliem hija waħda komprensiva. Ġesu jsemmiha bħala waħda komprensiva, ejjew warajja. U jien se nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. U it-tixxiplu illi miexi fedelment ma' Ġesu Kristu, illi qed jobdih konsistentament, dan huwa it-tixxiplu kwalifikat biex jirbaħ in-nies. Għaliex? Għax hekk inti m'intix fil-mixja tiegħek m'għandek ebda xeq ma' Kristu. Meta ħatmut titkellem ma' xi ħadd, tajjeb, u qed tagħmel l-istess bluwat u l-istess bnubiet li jagħmel hu, m'intix qed tkun konvinċenti. Tajjeb, meta Lot mar iwissi liż-żewġ sons-in-law tiegħu biex joħorġu minn Sodoma għax Alla kien wasal biex jeqret il-belt, tajjeb dew jiddieħqu bih. M'hemmnux għaliex għax hu kien qed jgħix magħhom f'dik l-istess belt ta' ħażen. Jekk aħna ngħixu bil-kompromessi man-nies u nagħmlu bħalhom, nagħmlu bħal ma jagħmlu l-mitlufa, m'aħniex ħankunu konvinċenti. Għalhekk ejjew warajja, x'jiġifieri ejja wara Ġesu. Ifisser timitaħ, ifisser tgħix bl-istandard tiegħu, ifisser tobdi l-kmandamenti tiegħu. Imbagħad jiena nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. Allura jekk m'hemmx backing morali, tajjeb, m'intix se tkun konvinċenti. Xi ħadd qal l-imġiba fjakka tiegħek tant tajjat illi ma nistax nisma' x'intgħidli. Kultant nippruvaw nkellmu lin-nies meta l-ħajja tagħna hija moralment biex ma ngħidx diżastru fiha ħafna nieqes. Ovvjament, dan mhuwiex il-metodu Bibliku. Hemm kwalifiki oħra meta nitkellmu fuq l-evanġeliżmu. L-evanġelista l-ħabbar tal-evanġelju irid ikun lest li jiċċħad lilu nnifsu. Iċ-ċaħda tagħna nfusna jekk aħna għadna qed nfittxu il-fama tagħna u l-prestiġġju tagħna u l-nies jgħidu ħwejjeġ tajba fuqna għax jimpurtana ħafna kif nidru fajna n-nies, m'intix kwalifikat biex tkun sajjied tan-nies. Għaliex? Għaliex se tiltaqa' ma' ħafna oppożizzjoni. Se tiltaqa' ma' ħafna nies li forsi anke jgħajruk u jarmu ismek bħala ħażin minħabba bil-bniedem. Ukoll kwalifika oħra evidentament hija kemm ta' bilħaq inħobbuhom in-nies. Kemm ta' bilħaq nixtiequ l-salvazzjoni eterni tagħhom. Pawlu meta mar Tessalonika u xandar il-Vanġelu f'din il-belt Griega, meta kitbilhom
l-ewwel ittra tiegħu lill-konvertiti ġodda tiegħu. Fakkarhom illi aħna konna ħelwin fostkom bħalma mara tredda lill-ulied tagħha. Konna hekk miġbudin lejkom li ridna natukom mhux biss l-Evanġelju ta' Imma wkoll istess ruħna għax kontu eżies għalina. L-Evanġelju ma nix nippreżenta bħal kieku take it or leave it. Issa xogħol jagħmiltu. Jekk m'għandekx ġibda lin-nies u verament tħobbhom u tixtieq tarhom fis-salt Alla, m'għandekx il-kwalifika meħtieġa. Ukoll kwalifika oħra hija s-sabar u l-perseveranza, vera? Is-sabar u l-perseveranza. Jekk sajjied ħareġ fuq il-baħar ma qabad xejn, ma jżarmax. Ma jerġa' joħroġ l-għada u l-pitada. Għandna l-każ ta' Huno Rodrik issa qabad dal-ministeru sabiħ u importanti tajjeb kull nhar ta' Sibt issa qiegħed joħroġ imur witilgħin tajjeb u jibgħatilna biex nitolbu għalih. Hekk għandu jkun ix-xogħol. Tajjeb, dana imur u joffri kodba b'xejn lin-nies li jkunu għaddejjin. Hemm min jieqaf u jitkellem miegħu, hemm min jibqa' għaddej sal-beħtlula għalli li anke nies meta jaqsmu fuq naħa l-oħra biżgu ma jkellmuhx. Ma dit-tip ta' realtà. Bniedem li għandu sabar u perseveranza. Ukoll kwalifika oħra hija ż-żelu għall-unur tagħna. Mhux l-unur tiegħi, mhux kemm ħanidresa bijiena, imma l-ħeġġa għall-unur tagħna. Fl-istess pass wara li Ġesu kellem lis-Samaritana, mbagħad dix-xiepi tiegħu fil-frattemp laħqu ġew lura mill-belt u xtraw l-ikel, tajjeb, f'kapitlu 4 vers 31. Qalulu mallem kul, offrewlu l-ikel. Imma qalilhom jien għandi ikel, jien għandi x'niekol ikel li intom ma tafux bih. Id-disċipli għalhekk qalu li xulxin jaqgħu ġieblu xi ħadd jiekol, qalilhom Ġesu l-ikel tiegħi u li nagħmel ir-rieda ta' dak li batni u ntemm xogħlu. X'żelu kellu għal Alla l-missier vera, illi anke x'impurtah mill-ikel. L-aqwa illi jagħmel ir-rieda tal-missier. U nafu konvinti fina nfusna kemm huwa importanti. Aħna Kristjana x'nemmnu li huwa biss meta wieħed jafda fi Kristu mislub u rxoxtat illi jista' jkollu t-tama tal-ħajja ta' dejjem. Jekk dik nemmnuha u tot għalina, tot ukoll għal ħadd ieħor. Vera? U allura irridu dan ix-xogħol nagħmluh bħalma qegħdin diġà nagħmluh ma rridu nagħmluh aktar u nissaħħu fih u nkunu preparati iva nkunu mwarba. Anke mwarba minn nies li huma eżis għalina. Ġesu jgħid li jiena ma ġejtx biex nġib il-paċi fuq nar, ġejt biex nifred għax missier ikun kontra l-ben, l-om kontra l-bint. Għaliex il-Vanġelu jifred in-nies f'żewġ kampijiet, dawk li huma favur Kristu u dawk li mhumiex. Ġesu f'okkażjoni minnhom lil ħutu stess qalilhom id-dinja ma tistax tobodkom imma li tobodni għax jien nixed kontra tagħha illi l-emel tagħha u maħżiena. Fl-evanġeliżmu tagħna irridu nippruvaw insiju nafu lill-persuna lill-individwu biex nikkonvinċuh illi huwa għadu talla għax kiser il-liġi qaddisa talla. Minn hemmhekk jgħidu nbdew. Qabel ma jħoss il-ħtija, qabel ma ikun jaf onestament illi huwa taħt il-kundanna ta' Alla, mhuwiex se jgħid x'għandi nagħmel biex inkun salvat. U jekk inti tippritkalu jew tgħidlu dwar Ġesu Kristu illi fih hemm il-maħfra tad-dnubiet u l-ħajja eterna, jgħidlek x'nabbih Ġesu Kristu. Inħossni tajjeb, għaddej minn għajru. Il-liġi twassal għal Kristu. Nippritkaw il-liġi biex wieħed jirrealizza kemm ta' bilħaq jeħtieġ il-tpattija li saret fuq il-Kalvarju. Tajb, il-sajjida mela huma magħrufa għal kuraġġ. Iridu nkunu nies ta' kuraġġ. Ħafna drabi nġibu ruħna timidi wisq. Meta l-Iskrittura tgħidilna li Alla ma tagħniex spiritu ta' timidità.
li nkunu beżżija, imma spiritu ta' rażna, ta' mħabba anke lejn ħadd ieħor. Pawlu talab biex ikollu il-paressja, il-konfidenza, illi jiftaħ ħalqu u jippriedka u jgħidha kif inhi. Efesin 6 vers 19 jgħidilhom itolbu għalija sabiex tingħatali l-kelma ħalli nkun nista' nitkellem bla biża'. Nitkellem bla biża' biex narra fil-misterju tal-Evanġelju li tiegħu jiena ambaxxatur marbut bil-ktajjen qed ifakkarna li f'dan it-tip ta' xogħol xi ftit jew trid issofri, ħbiebek iwarbuk, vera, imma mill-banda l-oħra tirbaħ ħbieb oħra. Ġesu qal min iwarrab, min jitlef l-ommu l-missieru l-ħutu, l-eliqi, proprjetà tiegħu u isegwini kollu l-ħajja ta' dejjem bil-persekuzzjonijiet. Imma jingħata mid-darba aktar. Mid-darba aktar. Pawlu kompli jgħid, itolbu għalija biex nitkellem bla biża' kif jeħtieġ li nitkellem. Aħna bl-Ingliż ngħidu watering down the gospel. Li tagħmlu tant mans u tagħmlu tant aċċettabbli għal kulħadd illi ma jkunx il-vera ħaġa. Il-Vanġelu huwa skandlu għan-nies. Huwa skandlu. Għaliex? Għax qed ngħidulhom l-ewwel qabel xejn li huma miksurin malla, li huma degni tal-infern, tal-kastik etern, però Alla fih nientu provda salvatur illi huwa adekwat f'kull sens għall-ar midinbin. Bħalma jgħid l-Apostlu Pawlu din hija kelma ċerta u tagħmil aħħal kollox li Kristu Ġesu ġie fid-dinja biex isalva l-midinbin li fosthom jien l-ewwel wieħed. La darba Alla salva lil Sawl ta' Tarsu, Fariżew ipokritu u qattil fl-aħħar mill-aħħar. Kapaċi salva kulħadd. Ġesu sejħel dawn l-erba' disċipli li qrajna dwarhom Xmun, Indri, Ġagbu u Ġwanni. Dawn letteralment telqu xogħolhom kif għadna biex ikunu imħarġa bħala apostli tiegħu. Għandna xi ftit jew x'sar minnhom, speċjalment Pietru, għandna ħafna informazzjoni kif wettaq il-ministeru tiegħu, però il-koll kemm huma l-apostli kollha mietu martri. Ħallsu bid-demm, ħlief Ġwanni li miet bix-xuħija, eżiljat, fuq biċċa gżira imsejħa Patmos. Il-dinja vokazzjoni straordinarja li wieħed għandna bħal pereżempju Anthony Green tajjeb illi minn Zożitu da kien trenjat fil-Gran Brittanja, telaq il-Peru, iżżewweġ mara Peruvjana, tgħallem il-lingwa tagħhom l-Ispanjol u għadu sal-lum jitħabat fost nies foqra. Fost nies foqra. Dik hija s-sejħa straordinarja. Alla mhux qed jgħid lil kull wieħed minna biex nitilqu milli nkunu mastudaxxi jew avukati jew tobba. Il-biċċa l-kbira minna Alla jgħidilna ibqgħu fil-impjieg li qegħdin, però issa għandkom impjieg ieħor. Illi kull meta jingħatalkom bieb miftuħ, bieb ta' opportunità x'għandu l-Vanġelu. Għarfu lin-nies it-tama permezz tas-salib. Ma toġobniex l-idea li tkun full time fl-evanġeliżmu. Tajjeb, naħsbu li missjonarju jew evanġelista bħalma kien Billy Graham huwa full time. Kull Kristjan huwa full time. U rridu nifhmuha din. Kull Kristjan huwa full time 24 siegħa kuljum mingħajr ma għandu lif. Hija daqshekk reali. Meta il-Kristjani fil-Knisja Apostolika minħabba l-persekuzzjoni kellhom jaħarbu. Tajjeb? Fl-Atti 8 vers 4 jgħidilna li dawk mela li kienu xterdu minħabba l-persekuzzjoni kienu jmorru kullu mkien.
jitkellmu l-kelma. Kull fejn marru nies maħrubin kienu jitkellmu l-kelma. Għawek għandi ixandru l-kelma, pero jiena ċekkjajta x'kiteb eżattament Luqa, jitkellmu l-kelma. Tippretendix illi int kapaċi tippriedka daqsi. Kieku kapaċi tippriedka daqsi, jiena impoġġi bil-qiegħda u volontarjament. Imma kapaċi titkellem. Palmenti titkellem dwar il-futbol u dwar l-edukazzjoni u l-politika u elf suġġetti ieħor kapaċi titkellem il-kelma tal-Alla man-nies. Dak li qed jgħidlek Alla. Dak li qed jitlob minnek. Illi tfittex tiftaħ dialogi man-nies li tafhom u anke ma' nies li Alla fil-provvidenza tiegħu ipoġġihom quddiemek. L-evanġeliżmu għatmu faċli, għatmu arħis, jiswilna, pero huwa indispensabbli. Huwa indispensabbli. Lan tal-Alla jintlaħaq bih. Aħna nemnu illi Alla għandu l-mażulin tiegħu, xi ħaġa magħrufa, m'hemmx tiddisputi, m'hemmx x'targumenta. Il-Bibja tgħid illi Alla għażilna fi Kristu Ġesu qabel ma nħolqot id-dinja biex inkunu qaddisin u bla teba quddiemu fl-imħabba. Il-predestinazzjoni hemmhekk qiegħda. Ġesu qal mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom. U ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott. Tajjeb? Mela, daqshekk ieħor ċerta hija li dawk li Alla għażel għalih innifsu jeħtieġ li jisimgħu l-Evanġelju. Jeħtieġ li jisimgħu l-Evanġelju. L-aqwa motiv illi għandna, l-aqwa raġun li għandna għalfejn noħorġu għan barra, inqasmu tracts, noffru l-kodba, nużaw il-medja moderna. Għalfejn niftu ħalqna ma' ħadd ieħor għax nafu illi Alla għandu l-mażulin tiegħu. U issa qed qabad lilna qed jagħmilna kapaċi biex aħna inwasslu l-Vanġelu li permezz tiegħu in-nies ikunu salvati. Isimgħu r-raġunament tal-Apostlu Pawlu fir-Rumani 10 vers 12. M'hemmx għażla bejn Ludi u Grek, l-istess mulej fuq kulħadd huwa Sinjur ma' dawk kollha li sejħulu. Jekk inti tinvoka lil Alla onestament mulej salvani, Alla jkollu ħnina minnek. Għax kull min isejjaħ jaħseb il-mulej ikun salvat. Imma kif isejħu lil min għadu ma jemnux fih? U kif jemnu f'min ma semgħux bih? U kif jisimgħu jekk ħadd ma jxandrilhom? Kif jisimgħu jekk ħadd ma jxandrilhom? William Carey fis-seklu 18 tajjeb kien jaf li hemm pajjiż jismu l-Indja. U dan qiegħed l-Ingilterra. U kien jaf li dawn in-nies pagani jekk imutu mingħajr Kristu huma mitlufa. U qal jiena rrid immur missjonarju hemmhekk. Lest li ninżel fl-ispiera tal-paganiżmu. U intom l-aħwa, żommu l-ħbula bit-talb tagħkom. Kif jistgħu jisimgħu jekk ħadd ma jxandrilhom u kif ixandru jekk ma jkunux mibgħutin. Għalhekk Ġesu qal morru fid-dinja kollha. Is-soċjetà tagħna jeħtieġ li tkun milħuqa kif inhu miktub kemm huma sbieħ riġlejn ta' dawk li ixandru l-Evanġelu tas-Sliem u jġibu il-bxara tajba fuq ħwejjeġ tajba. Daqshekk importanti huwa x-xogħol tagħna. Għaldaqstant kif jgħid il-ktib tal-Proverbju, min jirbaħ l-erwieħ huwa għaref. Min jirbaħ l-erwieħ huwa għaref. Għaliex għaref? Għax qiegħed jinvesti ruħu fl-aħjar ħwejjeġ. Jekk inti għandek negozju, dan negozju qed jirrendilek tajjeb, għada pitada dak in-negozju se jispiċċa, se jikrolla. U flusek ħatħalli warajk. Meta tinvesti fl-erwieħ. Min jirbaħ l-erwieħ huwa għaref. Daniel 12 vers 3 jgħidilna dawk li dawru l-ħafna l-għajxin ġust għad jiddu bħal kwieka bħal dejjem ta' dejjem. Din għad tkun l-ambizzjoni tagħna. Illi fis-saltna eterna tagħna nkunu ta' bilħaq niddu bħala nies illi involvejna ruħna, ħabbejna lin-nies, fżajnihom, wissejnihom dwar l-għada li ġej. Pawlu kien lest li jgħid jiena sirt kollox għal kulħadd biex b'xi mod jew ieħor insalva li xuħud. Innu taw daqsxejn, ma kienx gburi, ma kienx arroba ma b'xi mod ieħor jien se nsalva lil xuħud.
Għana s-sotu ngħidu Kristu jsalva n-nies. Iva, Kristu jsalva n-nies permezz tax-xandir tagħna. Għaliex? Għax ħadd ma jista' jibbenifika mill-mewt ta' Kristu fuq is-salib jekk ma jkunx sema bih. Jekk ma jkunx irrisponda għal dik il-bxara tajba bil-fidi. Forsi maħniex Pawlu vera, maħniex Pawlu. U lanqas aħna xi John Wesley illi da mindu konverta baqa sa anke 80 sena u aktar, tajjeb, jirkab iż-żiemel u jmur f'postijiet differenti u jxandar il-Vanġelu. Għal darba id-dinja kollha għal parroċċa tiegħi. Id-dinja kollha. Ma l-Amerika, xandar fl-Ewropa, l-Ingilterra. Maħniex bħal John Wesley. Vera? U nies bħal Billy Graham u Billy Sunday u Asahel Nettleton u ħafna oħrajn illi kellhom it-terriħa vera u xeħtuha u kienu kull darba jiġbdu ħafna nies, kull darba jiġbdu ħafna nies. Maħniex hekk. Però kapaċi taqbad il-qasba biex liefu s-sunnara u tista' timqara l-persuna waħda. Imqara l-persuna waħda. Bħalissa dis-sena minn bdiet is-sena skolastika għandi 2 jiena minn skola waħda illi hija tinkellimhom żewġ għalliem oħra. Tajjeb mhux kulħadd responsiv, mhux kulħadd ikun irid. U qed nitlob għalihom kuljum. U rridu ninvolvu ruħna. Iva, ma nistgħux noħolmu kbir, imma nistgħu realment, realistikament naqbdu il-qasba u xlief. Tajjeb, temmen li Alla rridek taqbad dik il-persuna partikolari għalih, partikolari. Li poġġija f'qalbek, poġġi dak it-toqol f'qalbek. Għal tzijuk, għal nannuk, għal ħuk, għal ħabib tiegħek. Illi ħriġt miegħu kemm il-darba u qatt ma tarraftu xejn. D.L. Moody, l-evanġelista famuż Amerikan. Darba żar mużew meta nserta qiegħed f'Chicago. U ra pittura jisimha Rock of Ages. Il-blata eterna li hija Ġesu Kristu. Pittura li turi blata u ġofija imħawwel salib, vojt, u raġel imqabbad mas-salib. Pittura sabiħa li rwiefen qed jonfħu il-maltemp u dar-raġel mqabbad mas-salib bħala t-tama tiegħu. Xi snin wara reġa' mar fl-istess mużew. U ra pittura illi wkoll insemmiet Rock of Ages. Però id-darba kienet turi raġel bit waħda mas-salib. Qed jaqbad sieħ mas-salib u blit l-oħra qed jipprova jsalva raġel qed jereq ġol ilma. Moody qal l-ewwel pittura li rajt sabiħa, però din it-tieni waħda hija wisq isbaħ. Għandna l-istess fehma tiegħu. Amen.